Il-paċi magħkom, ħbib. Resqin lejn it-tmiem tas-sena tal-Knisja, s-sena liturġika, nhar il-ħadd nagħmlu l-festa ta' Kristu Re. U l-Knisja mhux biex tbeżżana, imma tfakkarna illi l-laqgħa ma' Ġesu li jkollna fit-tmiem tal-ħajja tagħna għandha importanza enormi fuq l-eternità. Allura tgħinna biex naraw fiex aħna. Anke l-Vanġelu tal-ħadd li ġej sa ċertu punt jieħod it-tema b'mod differenti. Illum għandna l-parabola tat-talenti, il-wieħed ta' ħamsa, il-wieħed ta' tlieta, il-wieħed ta' wieħed. Nixtieq nagħmel żewġ osservazzjonijiet fuq din il-parabola. L-ewwel nett, normalment aħna forsi għax it-tendenza tkun daqsxejn negattiva, neħlu biss fuq dak li ħeba u allura ħela it-talent li kellu. Anki Ġesu waqa' fuqu, imma ma waqax fuqu biss. Dak hemmhekk naqas u nonqsu aħna meta naħbuhom u naħluhom it-talenti tagħna, għaliex il-Vanġelu jgħid ħalla ġidu kollu f'idejhom, għarax fiduċja wara fihom. Jiġri meta aħna ma naħdmuhx it-talent qed nonqsu minn din il-fiduċja li tagħna Alla, imma għal wieħed li ħbieħ u ħlieħ hemm tnej li kultant biex ma ngħidx spiss ma neqfux fuqhom, illi mhux biss użawhom, ħadmuhom, imma ġew infaħrin u premjati messid, sewwa għaddej tajjeb u fidil. Int kont fidil fil-ftit, jien nafdak fil-ħafna. Idħol fil-lena ta' sidek. U nagħmlu kuraġġ. Għax nerġa' ngħid isfortunatament l-ikrah negattiv jolqotna ħafna aħna u neħlu wisfu jeżisti. Ma nistax pereżempju ma nirriflettux li m'għandniex naħlu t-talenti tagħna. Imma nagħmlu kuraġġ għax tnejn mit-tlieta li semma Ġesu ħadmuhom u ħadmuhom tajjeb. Ir-riflessjoni l-oħra hi li l-kelma talent, anki jsiru talent shows u talent competitions, jsiru minn għandu xi ħaġa speċjali li m'għandhomx l-oħrajn. Ovvjament jeżistu minn dawk ukoll. U jekk tara minn dawk il-mulej għandna nħaddmu anki dawk għall-glorja tiegħu u b'servizz lill-oħrajn. Imma interessanti il-Knisja l-ewwel qari ta' nhar ta' ħadd tipprova tikkonnettjah mal-Vanġelu. U ma dal-Vanġelu tat-talenti, l-ewwel qari mill-tip tal-proverbi interessanti, jitkellem fuq mara sempliċi, mara tad-dar, mara tal-familja, tieħu ħsieb żewġa, tieħu ħsieb wlieda, imma b'fedeltà u b'entużjażmu. Hemmhekk nara messaġġ fl-għażla ta' dal-qari, illi biex inti tiġi konsidrat bħala persuna ta' talent, m'hemmx għalfejn ikollok talenti speċjali li jiddistingwuk mill-oħrajn. Għandek is-saħħa, għandek il-ħin u hawn ħafna forsi qas nirrealizzaw li hawn ħafna nies, forsi ħafna minnkom mill qed tisimgħu, anzi appersważ li ħafna minnkom mill qed tisimgħu, illi għandkom talenti kbar u qed tħadmuhom tajjeb. Jien niżilt fin-noti tiegħi. Nies li qed imbagħtu tajt li talenti tbatija mhux fiha nifisha, imma min jaqgħadha ma' Kristu għas-salvazzjoni tad-dinja qed juża talent bl-iktar mod sabiħ li jista'. Għandna l-ġenituri li minkejja d-diffikultajiet u l-isfidi li toffri s-soċjetà jinnaħseb ta' dejjem, imma speċjalment tal-lum, baqgħu rabbu tajjeb. Għandna romol li minkejja li tilfu r-raġel jew l-mara tagħhom baqgħu b'sagrifiċċji kbar irabbu magħhom fil-familja, jagħtu servizz moħbi, probabbilment mhu rikonoxxut minn ħadd, imma hemm qiegħed. Għandna n-nies fil-volontarjat. Alla ħares ma jkunux huma, ħafna mill-ħajja tal-pajjiż tiddependi minnhom. Għandna n-nies, ġenituri speċjalment, li għandhom uliedhom bi bżonnijiet speċjali, kultant laqqas nifs ma jkunu jistgħu jieħdu. Laqqas serħan u jibqgħu jagħtu bit-tbissima b'imħabba kbira t-trobbija lil uliedhom. Għandna n-nies illi jaħdmu f'kummissjonijiet bħal tal-parroċċa bħad diakonija fejn jagħtu servizz lin-nies fil-bżonn. Għandna ħafna xebbiet u ġuventur li baqgħu xebbiet u ġuventur propju biex jagħtu servizz il-familja ħalli ma jħalluwx wieħeda għax kellhom xi bżonn speċjali. Daw kollha nies bħal dik il-mara tal-ewwel qari li ħadmu t-talenti tagħhom b'mod meraviljuż. Nitolbu l-mulej biex niskopruhom it-talenti tagħna u nħaddmuhom għall-glorja tiegħu u għall-ġid tal-oħrajn. Il-paċi magħkom.